Grazzi ħafna tal-li oġobkom tilqaw l-istedina tal-Kummissjoni Migranti li tkunu fostna. Illum bi pjaċir qegħdin bħala Kummissjoni inħabbru li ħankunu qegħdin inniedu dan il-proġett, proġett Ken. Proġett Ken kif il-kelma stess tindika hija proġett li huwa intenzjonat biex jilqa' lin-nies. Ħafna drabi aħna inkunu lesti li nkunu viċin ta' persuna, u allura qed nistiednu lill-persuni, lill-familji, lill-individwi Malta u Għawdex biex joffru wkoll dan il-ken, joffru wkoll dan is-sostenn lill-persuni fil-bżonn billi jilqgħuhom fid-dar tagħhom. Proġett Ken huwa stedina lill-familji Maltin, lill-individwi Maltin, lill-familji li jgħixu Malta mhux bil-fors huma Maltin imma li qegħdin hawnhekk parti mis-soċjetà tagħna biex jilqgħu l-istedina tal-Papa li ser ikun fostna minn hawn u xahar ieħor eżatt biex jiftħu l-bibien ta' djar tagħhom. Jiftħu l-bibien ta' djar tagħhom għal min huwa fil-bżonn, għal min huwa migrant, għal min huwa rifuġġjat, għal min dawk li ilhom fostna numru ta' snin, numru ta' xhur u li bħalissa jkunu għaddejjin minn diffikultajiet, però wkoll għal familji għal-familji u individwi Ukreni li jkunu qegħdin ifittxu ken mill-gwerer, mill-povertà kbira li pajjiżhom qed jintafa' fih. Il-Kummissjoni Migranti dan il-proġett ħadet l-ispirazzjoni tiegħu minn dak li Papa Franġisku dejjem insista fuq. Li aħna nkunu knisja li tilqa', li tipproteġi, li tippromovi u li fl-aħħar mill-aħħar li tintegra lill-immigranti fis-soċjetà tagħna. Il-proġett huwa intenzjonat li iwassal jew jippromovi l-integrazzjoni ta' dawk kollha li jgħixu fostna fis-soċjetà tagħna. Għalkemm ġejjin minn backgrounds differenti, għalkemm ġejjin minn kulturi differenti, għalkemm għandna esperjenzi kollha differenti, però fl-aħħar mill-aħħar dak li għadna hija l-aspirazzjoni ta' kull wieħed waħda minnha li ngħixu ħajja kuntenta. Il-Kummissjoni qiegħda tipproponi dan il-proġett mhux biex ħadd ieħor jagħmilha, mhux biex il-familja jagħmluha u aħna nibqgħu lura kif ser nisimgħu iktar tard. Il-Kummissjoni ser tkun qiegħda toffri tim ta' nies professjonisti li jkunu qegħdin isostnu mhux biss lill-immigranti imma lill-familji li jkunu qegħdin jospitawhom. Fuq din Marija ser tkun qiegħda tispjegalna iktar. Imma biex ma nkomplux intawlu qegħdin hawnhekk biex inħeġġu dan l-ispiritu ta' il-qoħ, this welcoming spirit fil-familji u fl-individwi li joġobhom jipparteċipaw f'dan il-proġett. Dak kien Fader Anton li jmexxi l-uffiċċju tal-Kummissjoni tal-Migranti fl-2009 gradwa bħala avukat, daħal is-seminarju fl-2011 u ilu jmexxi l-Kummissjoni minn Jannar tal-2001. Issa ħankun qed ngħaddi għal Marija. Marija hija visiting lecturer l-Università ta' Malta, hija social worker by profession u ilha taħdem f'dan il-qasam għal madwar 20 sena. Marija bdiet mit-child protection u mbagħad imxiet għal pożizzjonijiet iktar ta' leadership community social work u tul ħajjita Marija dejjem kienet involuta f'aqdiet u organizzazzjonijiet volontarja. Fidejk. Mela, kif spjega Fader Anton, speċi aħna il-punt tagħna huwa li aħna nissapportjaw kemm il-familji li qed ikunu qed joffru dan is-servizz u anke ovvjament il-migranti li ħajkunu qed jibbenefikaw minn dan is-servizz. Ġifieri li ħajjiġri huwa hekk.
Aħna għandna tim magħmul minn professjonisti li ġejjin kollha mill-qasam soċjali li huma kollha ġifieri gradwati wkoll minn dan il-qasam u dawn li ħajamlu meta ħajkonna pereżempju interess minn familja li tixtieq tospita. Aħna ħaniltaqgħu ma' din il-familja, se naraw ovvjament x'in il-motivazzjoni tagħha, naraw ovvjament id-dar ukoll fejn il-familja tgħix għax irdu naraw li hija ovvjament adattata u spazju biżejjed għal persuna oħra. U aħna wkoll ħanoffru is-support, u għattej li s-support xikun dan is-support. L-għonis ħanoffru wkoll training, jiġifieri qabel jibdew il-familji li ħajkunu interessati jħostjaw persuna, aħna ħanoffrulhom training, mhux training twil ta' ma ġifieri biex aħna ovvjament intuhom daqsxejn iktar skills ukoll biex ikunu jistgħu jaffaċċaw forsi xi diffikultajiet li jiltaqgħu magħhom. U mbagħad ħaniltaqgħu wkoll ovvjament mal-migranti li ħajkunu ovvjament referuti minn professjonisti wkoll li jistgħu jibbenefikaw minn dan is-servizz. Hemmhekk imbagħad ħajsir ukoll il-matching, ġifieri aħna ħanqablu, mhux ħannaqbdu ġast ġiet persuna, ġiet familja u ħanitfgħu l-persuna mal-familja, imma ħanaraw li jkun hemm matching bejn il-familja u l-persuna li ħadd tibbenifika, l-migranti u migranta li ħatkun qed toqgħod ma' din il-familja u tibbenifika minn dan is-servizz. Kif imbagħad nidentifikaw il-matching, nidentifikaw daw it-tnejn, isir speċi ta' kontratt fejn aħna niltaqgħu kemm mal-familja u mal-migrant u naraw daqsxejn kif ħajkunu regoli, kif ħanejxu fid-dar, għax pereżempju l-ħin ta' meta tidħol, meta toħroġ, ikun hemm ċertu affarijiet l-importanti prattiċi li aħna niddiskutu fuqhom ukoll. U mbagħad jibda l-placement. U waqt il-placement il-professjonisti min-naħa tagħna se jżuru u jagħmlu kuntatt mal-familja u anke mal-persuna li tiġi ospitata biex ovvjament jibqa' jingħata is-support u jekk ikun hemm xi diffikultajiet aħna nkunu hemmhekk biex ngħinu. Grazzi, Marija. Il-kellim li jmiss ħan introduċih bil-Malti għaliex jifhem Malti, però hu ħajkun qed jagħmel il-kummenti tiegħu bl-Ingliż. Dursa huwa oriġinarjament mill-Etjopja, ilu jgħix Malta għal dawn l-aħħar 8 snin. Dursa jaħdem full-time u jistudja Malta u Dursa huwa bħalissa iċ-chairman u wieħed mill-fundaturi ta' Spark 15 li hija organizzazzjoni li taħdem ma' żgħażagħ immigranti li fost oħrajn tgħinhom fil-proċess ta' integrazzjoni. Tuju Dursa. Thank you very much for introduction, and I want to thank everyone and for this opportunity as well, and also for this idea. And I really want to say thank you to the community because it's part of the feeling, even though we have few minority they don't want to accept, but most of the majority I do agree they want to host. I want to thank you for the ideas, for the support. Yeah, it's really good thought, and having said that, I want to point out my thought for this project. For this, how we when the first time I get it like invited and asked to join for this project, I'm really excited and more than happy to even listening if this something exists. You know, it's something, okay, maybe it's like short period, but it's really good. Something beginning for example, if people just need for like certain amount to move on until they need some stability. So, and thank you for both Hoster and also the people who have this idea bring to the table in the providing. And so I don't want to lose my hold, so I just want to read mine. So I'm sorry. And so as you introduced, I'm originally from Ethiopia, and I moved to here about 80 years ago. And when I moved to here to Malta, it is the hardest situation I've been in. But it's the timing I have, it helped me to grow and facing challenges, always trying to improve than yesterday. That's my goal. And obviously today I'm seeing as I grow, and also I want to help other back. And there where I involved with like Spark is we started just to help a student at the university and at the time. So today we grown up in a communities. We have more than 150 members in the organization. And obviously we get more support for other people because this is the refugee organization led by migrant self. That's the part unique. And they come to this, the topic, I think this topic which we, the topic I think this
one of the unique of this project in my views. I think it is like opportunity for both hosts and the beneficiaries, which is basically helping to understand each other, and also how people live in a different culture. And for example, like my culture, the way I used to is not the way I'm living in. So it's a matter of fact accepting the respect where we come to the different lifestyle as well. And I think through this project, there is a lot of outcome, of course. And from my view, what we getting is more bigger than like what other people think. It is because it helps us to integrate to the community. It helps us to get more acceptance. It helps us to get even understanding our feeling. You know, it helps also how what other people have view. Like, because one of the quote I always like to say is changing my stories and telling my stories is change the mindset of other people, which basically is not something what you see on medias, but if you see or if you talk to the people who gone through experience, maybe yesterday you were ignorant, you don't want to but today, once you listen and you understand the feeling of true stories, your mindset will change. If you see the reality, for example, it's just few days happening around us. It helps maybe because we see a lot of problems. We talk a lot of problems when you talk about Africa, but we don't have medias. We don't see any tangible that's conceivable. But for example, we have the same as it happening in the Ukraine, for example. Why? Because the media make a difference. You know, seeing the reality is make a difference. So it comes to the people. My point is the people who came over the sea because they have a problem behind. They don't have choice. So it's a matter of fact that we feel that we belong here, that we feel safe here, and that we want to be part of the society. So I think it helps us to also how the community get recognition and enough support and of respect among us, our all community. End of the day, we are all human beings, and we need to live together. We need to accept each other. So yeah, and thank you again for that and for these opportunities. Thank you so much for that, Dursa. Il-kellim li jmiss m'għandu bżonn l-ebda introduzzjoni, dejjem ħadem għall-iktar vulnerabbli fih dan is-soċjetà tagħna, ġieli daħħal nies fil-bżonn jgħixu miegħu fid-dar tiegħu mal-familja tiegħu. Meta jitkellem pubblikament ikun hemm min jgħidlu daħħalhom għandek. U kien hemm min hemm li bdiet nibted din l-idea. Fidejk, Peppi. Fil-fatt, jiena kont għamilt vlog u għedt l-nies jekk jitħajlux jesperjenzaw dak li esperjenza jien u l-familja tiegħi illi ikollok persuni immigranti maħrubin illi jiġu jgħixu miegħek għal perjodu ta' żmien. L-iktar biex jazzettaw u biex il-Papa jgħid meta jaslu ħuduhom id-dar tagħkom għax ikunu għaddew minn trauma u inti tgħinhom biex dik it-trauma jgħaddu minnha, tgħinhom biex iħossuhom li huma qegħdin id-dar tagħhom, id-dar oħra tagħhom. U kont għamilt vlog u għad parti ħafna nies joqogħdu jgħajruk, imma kont impressjonat li ċemplu ħafna nies illi kienu lesti illi joffru id-dar tagħhom biex jospitaw nies. Imbagħad għadna grupp u bdejna naħdmu fuqha, però aħna ma m'għandniex struttura u għandna xejn u darba minnhom li Fader Anton u għalli isma' għalli għax naħsbu li nagħmlu din l-idea. Għalli inti kieku qedlu aħna qed naħsbu biex nagħmluha wkoll u di vera ħaġa tajba mis-sema niżlet illi nagħmluha flimkien. U allura naqadna flimkien intqajt ma' nies vera interessanti, kellna l-laqgħa magħhom hekk vera. U issa allura qed nagħmluha flimkien dil-ħaġa, ġifieri qed nagħmluha.
hija esperjenza sabiħa ħafna meta ikollok in-nies jgħixu miegħek. Jiena nara li kważi tieħu iktar milli tagħti. L-ewwel titgħallem il-kultura tagħhom, titgħallem għaliex jgħidu jagħmlu ċertu affarijiet. Tinduna kemm huma nies ta' qalb, tinduna wkoll kemm jibżaw. Darba minnhom kellna persuna magħna illi kellha tagħmel ftit jiem u spiċċa tagħmlet il fuq minn sena tgħix magħna. Dil persuna kienet ħarbet minn gwerra u jiena dak iż-żmien kont qiegħed nagħmel xi protesta kontra sitwazzjoni ta' gwerra partikolari u di ġifieri kienet se tiġġennen għax bdiet taħseb ġifieri ma kienx tafdana. Fil-bidu ma kienx tafdana u tiftakar pereżempju fil-posta ma konniex niġġibu iktar itri. U ma skoprejna li din billej kienet muru terfa litri għax kienet qed taħseb li aħna konna qed noħdu la litri għax aħna mal-gvern tal-pajjiż tagħha, eċċetera, kienet imwerra. U mbagħad darba ma flaħx għax bdejna ma dik kif badaw fih. U jiena u Mendi morna konna fil-kamra tagħha fid-dar tagħna u tħallna u għadnila għaliex m'intix qed tafdana. Għaliex. X'ġara, għaliex qed tissuspetta. U qabdet tikbi, badna nikbu magħha, spiċċajna nikbu flimkien u qalet f'pajjiżi it-tfal tiegħi jitgħallmu kif jikxfuni mal-gvern. Jien laqqas it-tfal tiegħi ma nista' nafda. Ara kemm diffiċli biex tafda għax it-tfal imdorrijin ġifieri biex jekk inti tajt ħaġa kontra President jew il-Prim Ministru, tajjeb, daw marru jirrapportaw l-iskola u jirrapportaw u jiġu għalik ġifieri. Allora imwerrin anke minnu liedek ara fl-ima stat ġifieri ikunu ġabuhom daw in-nies. U mbagħad bil-mod il-mod bdiet taf dana u hekk u dawn mbagħad serna isna familja ġifieri. Imma titgħallem ħafna. U allura issa bih li għandha din l-istruttura li se jkollha nies professjonali li se jieħdu ħsieb jaraw li fid-dija ġveri jien nixtieq li nżommu, però jiena se napplika u jista' jkun jgħidu l-isma' ma mmeċċajna ma' ħadd jew m'għandekx l-ispazju li hemm bżonn jew m'hemmx il-xismu li tistgħu tieħdu xi ħadd, naturalment. Noqgħod għal deċiżjoni tagħhom għax jiena wara kollox nixtieq nagħmel ġid ma' dawn in-nies. Imma u se jkun qed jiffollowjawhom dik importanti ħafna għax jista' jkun ikun hemm xi ħadd imbagħad jibda bajjad li hawn daw tispiċċa flok qed iżommu miegħek tispiċċa tagħmlu. So se jkun hemm follow-up għaddej biex ikunu ċerti li min qed iżomm il-familja isir parti minn dik il-familja u kif nittratta t-tifel tiegħi jkun nittratta t-tfal tal-familja tagħhom. Vera entużjażmat li għamilna dil-biċċa xogħol flimkien. Forsi nagħtu xi ftit dettalji żgħar fejn u kif wieħed jista' jipparteċipa fih dan il-programm. Il-proġett fih 3 modi differenti kif wieħed jista' jipparteċipa fih u dawn huma jew li tilqa' persuna fid-dar tiegħek fir-residenza fejn inti toqgħod bħalissa għandek spazju li tajt jisma' jiena dal-ispazju nista' nużah. Ftit tal-ġimgħatilu kważi xhur issa kien kellimni żagħżugħ għalli jiena għandi flat tiegħi, għandi extra bedroom u nixtieq nilqa' lil xi ħadd. Hemm ċans kif nagħmlu għatlu tieni naqa' ċans għax qed naħdmu fuq dik l-idea. Dak huwa mod wieħed kif tista' tagħmilha. It-tieni mod huwa li inti ikollok spazju fejn jiena flat dar, whatever, li inti bħalissa m'intix qed tuża, li tajt jiena lest li noffriha għal ftit ta' żmien biex xi ħadd ieħor jgħix fiha u fl-istess ħin nibqa' nsegwi l-persuna, veri aħna ma nixtiequx li inti sempliċement ittieħ id-dar, veri aħna maħniex qed infittxu biss li xi ħadd joffri saqaf, imma li jagħti ken li jilqa' u allura ngħinu lil xulxin biex dik il-persuna li tkun qiegħda tiġi milquha tintegra bil-mod
fis-soċjetà u tikseb bil-mod l-indipendenza tagħha. It-tielet mod forsi dak li jkun m'għandu spazju d-dar, wieħed mhux bil-fors li kulħadd għandu l-villa, speċi ta' jew għandu spazju, mhux kulħadd għandu residenza ekstra, ngħidu hekk, però inti tkun tixtieq toffri servizz u għajnuna professjonali jew toffri donazzjoni biex il-proġett ikun jista' jkompli jitwettaq. Dawn kollha wieħed jista' jagħmilhom dawn it-tliet modi għal min jixtieq iktar informazzjoni dwar il-proġett jista' jidħol fil-website tagħna migrants.mt/ken jew inkella jibgħat email fuq ken@migrants.mt. Issa għandna messaġġ qasir minn Monsignor Arċisqof Charles Xukluna fejn jixtieq jinkoraġġixxi l-familji biex jipparteċipaw f'dan il-proġett. Permezz tal-proġett Ken, il-Kummissjoni Migrantes u l-Knisja f'Malta qiegħed tistieden diversi familji li jitlu għal din l-avventura li jilqgħu fosthom u għandhom xi persuna mill-migranti ħutna li qegħdin fostna jew anke familja skont il-possibilità ta' kull wieħed waħda minnha. Bħalissa qed naraw refuġjati ġodda li ġejjin mill-Ukrajina huwa mument fejn aħna nieqfu u ngħidu konkretament nista' nkun ta' għajnuna li l-esperjenza jalla ġġib ħafna barka fostna hija xi ħaġa esperjenza għal ftit ta' żmien imma jien perswas li ngħinu l-ħutna jħossuhom milqu għajn fostna u aħna jkollna l-barka li wieħed Ġesu ħenjin dawk li ħennu kont barrani u l-qajtuni idħlu fil-għena ta' sidkom. Propju kif semma Arċisqof din hija esperjenza li nemmnu li ħatħalli ħafna ġid, mhux biss għall-immigranti li se jibbenefikaw direttament, imma nemmnu li ser tħalli ħafna ġid fil-familji mhux biss in-nukleu żgħir tal-familja li ħadkun qed tilqa' lill-persuna imma fl-extended family tal-familja. Vera ħajkun perjodu qasir, 3 sa 6 xhur, però nemmnu li jkun ta' benefiċċju għal kulħadd tas-soċjetà Maltija kollha. Ma nafx hekk hawnx xi mistoqsijiet. Żewġ punti nenfasizzaw li din hija volontarja għax darba dawru għali se jgħawlu t-għamil għal-gvern u jgħordna għalek iż-żom assolutament mhux vera. U t-tieni li hija mingħajr ħlas, ġifieri m'hemm l-ebda renumerazzjoni għal min jagħmel din l-attività. Ma nafx hekk hawnx xi mistoqsijiet minnaħa. Clear. Konna ċari biżejjed. ċari, dax dika saqsejtkom fuq ta' x'in id-differenza. X'importanti mhux jintefaw joħdet waħedhom. Ma kunux qed jintegraw. No. L-idea mhijiex li jiena sempliċement nofri saqaf. Jiġifieri aħna ma rridux nimxu minn homelessness għal home, imma rridu nimxu minn sempliċement persuna li m'għandha xejn jew għandha vera ftit li tħossha mill-qwa parti minn familja. Parti minn familja hawnhekk, parti minn familja li qiegħda tgħinha tikseb l-indipendenza tagħha. Aħna nixtiequ lil kull persuna ma tibqax dipendenti. Kemm jista' jkun nippruvaw ngħinu il-persuni jimxu l-qudiem. U għalhekk it-tim ta' professjonisti qiegħed hemmhekk propju biex l-ewwel qed jara li l-andament ta' din l-esperjenza ta' din l-avventura miexja bl-aħjar mod possibbli. Imma wkoll fl-istess ħin inkunu qegħdin ngħinu lill-persuna tinqala mis-sitwazzjoni tagħhom u żgur li bl-għajnuna tal-familja, bil-kuntatti kollha li familji Maltini kollhom u bl-għajnuna tal-professjonisti min-naħa tagħna din il-persuna nkunu nistgħu inwettula l-ewwel parti tat-triq. U żmien jista' jiġi estis? Iż-żmien nibdew bit-3 xhur li jista' jiżdied għal 6 xhur, imbagħad jekk dik il-familja tkun tixtieq tkompli l-esperjenza weħedha mbagħad wieħed ikun liberu li jagħmilha kulħadd liberu f'daru.
Però aħna ma nirrekomandawx mbagħad li jibqa' jiddependi minnek. Ivri l-idea hi li l-persuna ma tibqax dipendenti. Ivri idealment ċanna il-persuna. trid tkun indipendenti. Ivri forsi din tista' tispjega naqra aħjar Marija. Lantana huwa li isa dinja stepping stone sewwa fejn ti għandek ċertu migranti pereżempju anke dawk li qegħdin fil-open center li ma jkollhomx il-possibilità u l-finanzi biex huma jagħmlu dak il-pass biex jimmuvjaw fil-komunità. Għardin tista' tkun dik l-stepping stone li mbagħad inti f'dak iż-żmien li tkun hemmhekk se tibqa' tiġi supported inti għax inti daw ħajġu riferruti lilna mill-professjonisti li ħajbqgħu jissapportjaw il-persuna jaħdmu magħha. U ovvjament ikunu qed jaħdmu magħha jekk din il-persuna tixtieq tkompli tistudja, dik din il-persuna tixtieq issib xogħol, jekk din il-persuna tixtieq tagħmel biex issib post imbagħad permanenti fejn toqgħod. Ġifier ħan offrulu qisu dak il-pass bejn fejn qiegħda bħalissa għalfejn biex tkun aħjar ovvjament tkun dipendenti u mhux tiddependi fuq in-nies ta' madwarha. Tanġi dak kulant ta' dal-proġett. Għax nafu li huwa mibni fuq bżonn. Jiġifieri aħna professjonisti li jaħdmu f'dan is-settur qalulna li hawn dan in-nuqqas din il-lakuna. Allura ovvjament aħna bnejna da kollu madwar da bżonn eżistenti li qed naraw bħalissa f'Malta. U jekk isaqsu ġifieri finanzjarjament kif ħajkunu qegħdin? Like financial support mill-familja wkoll? Imma jekk eżatt, ħadd se jgħidlek le, ma dik mhux ħadd. Le. Eżatt. One of, I think, the objective is just the point, for example, is this person need help, the first question maybe asked by the people who qualify or whatever. Asking the goals is very important also, like for example, if I have maybe pay rate for the next 3 months until I find the job, and maybe I have experience on something, but I'm looking for a job, but I don't have like something in my hand. It also help is that person is have a room where you sleep for a few weeks or few months, then moving on, something else. Like this is, I think, and we're already like in the project, so, and yeah. Thank you. Grazzi. Thank you. Mela le. Grazzi ħafna u nittamaw li Bye. Grazzi ħafna. Thank you. Bye.